F'rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt ġew innutati l-bidliet u r-riformi li saru u qed isiru taħt l-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Ir-rapport innota fost l-oħrajn li f'dawn l-aħħar snin il-Gvern Malti nieda l-ewwel strateġija dwar il-ġustizzja diġitali blan li tħaffef il-qalba diġitali fil-qrati Maltin u innota wkoll riforma biex tissaħħaħ is-sistema tal-għajnuna legali. Innota wkoll it-tisħiħ tal-irwol tal-Avukat Ġenerali fil-prosekuzzjonijiet, it-tnedija tax-xogħol fuq it-tisħiħ tal-indipendenza tat-tribunali speċjalizzati u ż-żieda fir-riżorsi għall-investigazzjonijiet ta' reati ta' korruzzjoni. Dwar is-sistema tal-ġustizzja f'pajjiżna, il-Kummissjoni Ewropea innotat l-indipendenza tagħha hekk kif iżjed minn 2/3 tal-Maltin wieġbu fil-pożittiv dwar l-indipendenza fil-qrati. F'dan ir-rapport il-Kummissjoni Ewropea issemmi t-tnedija tal-proċess biex jibdew jiġu implementati ir-rakkomandazzjonijiet tal-Bord tal-Inkjesta Pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, b'referenza għal numru ta' proposti magħmula mill-Gvern u l-progress fil-proċeduri kriminali dwar l-istess qtil fost l-oħrajn. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li l-Gvern se janalizza r-rakkomandazzjonijiet li saru li ħut minnhom diġà beda x-xogħol fuqhom u mistennija jitresqu abbozzi ta' liġijiet. Il-Ministru Attard innota l-hemm rakkomandazzjonijiet li dwarhom il-Gvern diġà għamel bidliet importanti u meqjusa storiċi bħalma il-ħatra tal-Prim Imħallef b'vot ta' 2/3 tal-Parlament u li saru wkoll skont ir-rakkomandazzjoni tal-Kummissjoni Venezja. Ċertament, il-salta ta' dritt u t-tisħiħ tal-governanza u l-aċċess għall-ġustizzja u l-effiċenza fil-ġustizzja huma priorità u hemm numru ta' riformi li qegħdin naħdmu fuqhom u fis-żmien li ġej se nkunu wkoll qegħdin invarawhom b'tali mod li nassiguraw li pajjiżna jibqa' għaddej fuq dan ir-ritmu ta' riformi dan is-settur daqstant importanti u li anke f'rapport bħal tal-Kummissjoni Ewropea jgħid ukoll jiġi rikonoxxut. Il-Ministru saħaq li l-Gvern huwa impenjat li jimplementa il-proposti tal-manifest elettorali li jsaħħu l-governanza u qal li l-Gvern se jkompli bil-kooperazzjoni u dialogu miftuħ filwaqt li esprimi apprezzament għal fatt li l-progress li sar f'ħafna oqsma li jsaħħu s-saltna ta' dritt f'Malta ġie rikonoxxut. Din hija konferma oħra kemm il-Gvern qiegħed verament jieħu dan is-settur bis-serjetà u jixtu koll impenn li qed jidħol għalih il-Gvern biex jassigura li pajjiżna jibqa' jimmodernizza il-proċessi ġudizzjarji tiegħu, il-liġijiet u anka jassigura li jkun hemm l-infrastruttura fuq kollox ir-riżorsi umani neċessarji biex pajjiżna jkompli jagħmel titjib sostanzjali f'dan il-qasam biex nilħu l-aspettattiva tan-nies u fuq kollox nassiguraw li l-ġustizzja ssir, tidher li qed issir u fuq kollox li ssir fi żmien raġonevoli. Il-Ministru Jonathan Attard qal li r-riformi qed isiru kemm mill-aspett leġislattiv kif ukoll b'investiment finanzjarju fosthom bil-qalba diġitali fis-sistema tal-ġustizzja bħala parti mill-10 miljun euro allokati permezz tal-Fond ta' Rkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea sabiex jissaħħaħ il-qafas istituzzjonali ta' Malta u żieda annwali sostanzjali fl-allokazzjoni tal-baġit tal-Ministeru għall-Ġustizzja. Din żdiedet biżjed minn 12 miljun euro meta mqabbel mas-sena 2012. Dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea ħareġ wara li f'Settembru li għadda il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen semmit lil Malta bħala eżempju għar-riformi fil-qasam tas-saltna ta' dritt. Ir-rapport issaħħaħ ukoll it-titjib li ġie rikonoxxut fil-pubblikazzjoni ta' tabella ta' valutazzjoni tal-ġustizzja tal-Unjoni Ewropea f'Mejju li għadda li fija Malta irreġistrat tnaqqis fl-att ta' każijiet pendenti f'kawżi ċivili kif ukoll tnaqqis fit-tul tal-proċeduri ta' każijiet ta' ħasil ta' flus meta mqabbel mal-2019.